Żewġ żgħażagħ ġew kundannati sena ħabs sospiżi għal sentejn wara li ammettew li kisru mnieħer raġel Żvediż waqt ġlieda f'Paċeville. Kroat imwieled is-Serbja li jaħdem bħala paramediku u jgħix il-Ġermanja u Serb li jgħix Franza ġew mixlija li fil-lejl ta' bejn id-29 u 30 ta' Ġunju fi triq San George ikkundannaw ġrieħi gravi lil vittma u kisru l-paċi pubblika. Min-naħa tagħha d-diviża qalet li ż-żewġ akkużati kienu attakkati minn 5 irġiel oħra u żiedet tgħid li jiddispjaċihom tal-li għamlu. Filwaqt li żewġ żgħażagħ ammettew l-akkużi miġjuba kontrihom u talbu skuża. Minn barra sentenza ta' ħabs sospiża, il-Maġistrat Charmin Gallia ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni sabiex tipproteġi lill-vittma. Sa dan it-tant qabel bdiet il-kawża hija sabet li l-avukat Dalli ħati ta' disprezz fil-konfront tagħha wara li wasal il-qorti siegħa u nofs tard. Meta talbitu spjegazzjoni għala kien wasal tard huwa qalilha li ħabtu fih u għalkemm ikkuntattja lil tal-Bolt baqgħu ma ġewx għalih. Hija talbitu jurija l-bookings tat-taxi imma huwa ġiba li ma setax isibhom u waqt li sabitu ħati ta' disprezz ċanfritu talbitu jesebixxi l-provi tal-bookings meta jsibhom. Serb ta' 46 sena nżamm taħt arrest wara li wieġeb mhux ħati li ħeb u aggredixxa manager ta' bar fi Spinola f'San Ġiljan. Dan l-inċident seħ madwar xarilu, hekk kif nhar it-12 ta' Mejju li għadda l-akkużat residenti l-imsida ġie arrestat mill-pulizija u qed jiġi mixli li weġġa gravi lill-manager Malti ta' bar wara argument bil-kliem u li kiser il-paċi pubblika. Mill-investigazzjonijiet tal-pulizija jidher li ftit ħin wara l-argument, grupp ta' rġiel allegatament daħlu fil-bar u talbu li l-manager joħroġ magħhom barra. Ftit tal-ħin wara l-manager safa aggredit u sofra ġrieħi fix-xeda u fis-snienu. L-allegati aggressuri ħarbu minn fuq il-post. Fil-qorti jingħad ukoll li l-akkużat kien fuq il-post meta seħħ l-allegat reat. Id-diviża mmexxija mill-avukat Noel Bianco talbet għal-ħelsien mill-arrest, iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba l-gravità tal-każ, in-nuqqas ta' rabta li l-aggressur għandu ma' Malta u li għatem nies li jridu jiġdu. Il-Maġistrat Marcien Farrugia ċaħdet it-talba għal-ħelsien mill-arrest. L-avukat Charles Merċi għadder għal-parti ċivile u l-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-ispettur Kiċerri.